spazju kreattiv ma tfissirx biss l-ispazju fiżiku imma filosofija, mod ta' ħsieb, attitudni li l-artisti jaqsmu bejniethom u l-ispazju jagħti lill-artisti imma l-artisti wkoll jagħtu lura lill-ispazju u bekk jinħoloq dan id-dialogu. Nkun parti mit-tim tal-ispazju kreattiv ifisser li nkun parti minn tim ta' coordinators fejn flimkien niddiskutu u nevalwaw il-proġetti li jiġu sottomessi biex ikunu parti mill-programm ta' spazju kreattiv. Kull persuna ġib elementi importanti ħafna lejn it-tim, speċjalment ħabba l-backgrounds tagħna, min qiegħed fil-visual arts, min qiegħed fil-mużika, min qiegħed fit-teatru. It-tim ta' spazju kreattiv huwa tim dinamiku ħafna u għalhekk jgħin lill-proġett mod holistiku. Ma jgħinx biss il-proġett mill-lat ta' kontenut imma anki minn aspetti oħra li fl-aħħar mill-aħħar jagħmlu l-proġett sħiħ maqut u li jista' jasal hemm barra. Għalija li tkun parti mit-tim ta' spazju kreattiv huwa sfida sabiħa, eċitanti, dejjem hemm challenges ġodda. L-ispazju kreattiv iddistingwa ruħu mill-postijiet kollha l-oħra li jintużaw biss biex jittella l-prodott artistiku hemmhekk. Għax f'daqqa waħda il-programm ippermetta li l-proċess, il-vjaġġ biex il-prodott jasal għand il-pubbliku u jasal fl-aħjar mod possibbli seta' jiġi implementat. Biex jitfassal il-programm ta' spazju kreattiv hemm ħafna pjanar. Pjanar li jsir il fuq minn sena qabel u jiġi mfassal flimkien mad-direttur artistiku tagħna u bbażat fuq il-viżjoni tagħna li hija fuq 3 punti fundamentali li hija l-eredità, l-identità u d-diversità. U minn hemmhekk flimkien mal-kollaboraturi u l-artisti nibdew nfasslu programm li jagħmel sens għal udjenzi differenti. Jinvolvi wkoll li aħna jekk jirnexxilna noħolqulhom opportunitajiet anke ta' kollaborazzjonijiet ma' entitajiet differenti, ma' nies differenti biex dejjem il-proġett tagħhom qed jissaħħaħ u dejjem jiġi għall-aħjar. Sabiħ li jkollok dik l-għajnuna biex jgħinu li tippromovi l-proġett tiegħek, biex tiżviluppa l-proġett u anke biex tagħmel dak il-proġett. Naħseb dik l-għajnuna vera tgħin, speċjalment meta ma jkollokx ċertu esperjenza billi torganizza dat tip ta' affarijiet. Il-pożizzjoni ta' spazju kreattiv mill-lat nazzjonali naħseb huwa referenza. Naħseb li s-settur kreattiv dejjem ra lill-operat tagħna u x-xogħol li jsir hawnhekk bħala referenza u bħala pass importanti biex imbagħad ikun hemm karriera. Qed ngħinu wkoll artisti li huma upcoming creatives kif ukoll in-nies li huma aktar magħrufin fis-settur. Kif ukoll min-naħa l-oħra għandna artisti internazzjonali li qegħdin jieħdu interess fil-programm ta' spazju kreattiv u permezz ta' residenzi li aħna qegħdin noffru qegħdin jiġibu x-xogħol tagħhom hawnhekk allura jkun parti mill-programm tagħna. L-istrateġija tagħna hija li ninvolvu ruħna ma' artisti li jkunu qed jaħdmu magħna u magħna joħolqu xogħol dinamiku b'mod professjonali u ta' ċertu kwalità u eċċellenza biex imbagħad joħodhom anke biex jikkollaboraw ma' entitajiet oħra nazzjonali u istituzzjonijiet oħra, ma' artisti u komunitajiet, imma anke dinamika u pjattaforma internazzjonali. Allura qed nagħtu valur ikbar lill-prodott lokali, qed nagħtu valur lill-artist Malti u dejjem qed intejbu l-kwalità tal-prodotti li ħanħallu warajna. Spazju kreattiv għalina huwa kollaborazzjonijiet, multidisciplinarjetà, innovazzjoni, eċitanti, Kreattività. proattività. Legacy li qed inħallu warajna xogħol ta' kwalità li jalla l-ġenerazzjoni li tila tħares lehom bħala punt ta' riferiment u allura qed nippermettu li l-qudiem ikollna xogħol artistiku iktar aħjar milli għandna llum.